Il-Kunsill Lokali tal-Florjana ħabbar l-ewwel dettalji brabta mal-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Art Mekkanizzat, kif din is-sena se jkun qed isir is-Sibt 18 ta' April 2026 fuq il-Fosos tal-Furjana. Is-sindku ta' din il-lokalità Nigel Holland spjega li din is-sena il-Kunsill Lokali jżid il-fondi dedikati għal dan il-festival. Spjega li din is-sena jista' jkun hemm massimu ta' 16 raddiena, 6 iktar mis-sena li għaddiet. Qal li f'kull edizzjoni il-Kunsill Lokali fittex biex jagħti opportunità lil kmamar tan-nar jesibixxu l-aqwa xogħlijiet matul dan il-Festival Nazzjonali prestiġjuż. Huwa żied jgħid li l-impenn tal-Kunsill huwa li jkompli jtejjeb l-istandards organizzattivi kemm fuq livell tekniku kif ukoll fuq livell loġistiku biex il-parteċipanti jkollhom l-aħjar kundizzjonijiet possibbli biex jippreżentaw xogħolhom. Il-Viċi Sindku James Aranellul qal li festival bħal dan isostni l-valur storiku u kulturali tal-piroteknika wara l-fehma li entitajiet governattivi u kulturali għandhom jagħtu aktar sostenn lill-Kunsill għaliex qal li l-fondi allokati qed jibqgħu l-istess filwaqt li l-ispejjeż dejjem jiżdiedu, speċjalment fuq il-materja prima li jużaw l-għaqdiet tan-nar. Keith Dingley u Stanley Azzopardi mill-Laqda Piroteknika Maltija spjegaw li l-festival din is-sena se jkun maqsum f'5 kategoriji distinti li jiffokaw fuq tipi differenti ta' raddieni mekkanizzati. Qal li kull raddiena tiġi evalwata fuq kriterji ċari bħad-disinn, il-kwalità tal-prodotti pirotekniċi, il-manifattura mekkanika u l-andament tal-ħruq skont il-pjan ippreżentat lill-ġurija.